is. Huwa dak li qed taħseb int x'ina fast il-link għal-video u minflok feċ wiċċi. M'hemmx tagħmel bro il-ħajja jibsa jien kemm narfek li kull nhar ta' ħamis fid-9 fuq iċ-channel tiegħi se tibda tixxandar poddata ġdida. Ġifier ma taf x'inhi għandna poddata. Intu rajt bro, poddata hija podcast bil-Malti. Qed tara għallimtek xi ħaġa tronġa. Issa mmur lura biex tara l-videos tal-tates jimmasturbaw b'dembhom stess. Jew dak li tħobb tagħmel fil-privatezza ta' darek kull nhar ta' ħamis le, nhar ta' ħamis flaxija il-podcast hemm bro fid-9 fuq iċ-channel tiegħi. Il-link qafasha. Ciao.